Il-ġimgħa trid tkun il-qorti li tiddeċiedi fuq il-mandat ta' inibizzjoni li l-Malta qed titlob kontra l-Assoċjazzjoni tal-Bdoti l-Alpa. Dan wara li l-laqgħa li saret l-erba' filgħodu fuq talba tal-qorti ma ħallit ebda frott biż-żewġ naħat ma jilħqu ebda ftehim fuq it-triq il-quddiem bejniethom. Bħalissa l-Malta qed tinnegozja ftehim strateġiku li għandu lan li jsalva u jagħti direzzjoni ġdida lill-kumpanija, filwaqt li l-Alpa qed titlob ftehim kollettiv ġdid li skont rapporti fil-gazzetti iżid l-ispiża fuq l-istess bdoti għall-Malta b'6 miljun euro fis-sena. Anki jekk l-Alpa ċaħdet ċertu rapporti sal-lum għadha ma ddikjaratx x'inhi t-talba tagħha. Fi stqarrija b'reazzjoni għal din il-laqgħa l-Alpa qalet li kienet ingħatat l-impressjoni li l-Malta kienet se tagħmel proposti konkreti biex tkun żblukkata s-sitwazzjoni. Skont l-Alpa l-Malta m'għamlet ebda proposti u minflok talbet li jkunu posposti d-diskussjonijiet għal numru ta' ġimgħat. Il-bdoti reġgħu qali li l-pagi mhumiex il-kwistjoni ewlenija u qalu li issa tiddeċiedi l-qorti nhar il-ġimgħa. Hawn tennew li l-ħaddiem għandu dritt fundamentali li jipproteġi ruħu mill-azzjoni ta' min jimpjegah. Permezz tal-mandat ta' inibizzjoni, l-Malta qed tittama li twaqqaf il-possibilità ta' strajk mill-bdoti li jista' jiswa l-kumpanija ma' 9 miljun euro kuljum u jpoġġiha f'xifer falliment.